Id-dokumentarju dwar delitt f'Malta madwar 150 sen ilu kiseb żewġ unuri prestiġjużi fil-Ġermanja u fl-aħħar jiem ukoll fl-Istati Uniti. Id-dokumentarju dwar id-delitt ta' Dominka Gallia magħruf bil-laqam tagħha Kuzra sar taħt id-direzzjoni ta' Lara Azzoppardi waqt l-istudji tagħha tal-Masters fl-Università ta' Malta. One News tkellem ma' Lara li spjegat kif l-aħħar unur li rebaħ dan id-dokumentarju intrebaħ f'Atlanta fl-Istati Uniti. Dan id-delitt jimmarka l-ewwel qtil li kien jinvolvi każ ta' stupru f'Malta. Kien l-ewwel storja rekordjata fl-istorja kriminali ta' Malta fl-1869 illi fil-fatt kien l-ewwel darba li nqatlet mara illi kienet wara abbuż sesswali. Din il-mara eventwalment instabet ġobir propju fil-limiti tan-naxxar. Spjegat ukoll kif id-dokumentarju jinkludi l-element ta' ambigwità li kkaratterizza qtil ta' tfajla ta' 18-il sena. F'dan id-dokumentarju jiena nkun qed nitratta ħafna l-ambigwità u l-mistoqsija ta' li ma nafux eżatt x'ġara dak iż-żminijiet mela għandna l-qorti li kienet bit-Taljan, għandna il-prosekuzzjoni li qiegħda għaddejja u ħadd mu qed jifhem xejn għax kienet il-lingwa tas-sinjuri. Meta eventwalment tinqata' l-kundanna sentenza wara 3 ijiem u ma nafux eżatt min kien li qatel lil Kuzra, sempliċement qegħdin nimxu fuq ix-xhieda. Id-dokumentarju jistaqsi wkoll dwar il-limitazzjonijiet fis-seklu 19 biex jiġi investigat każ ta' qtil fosthom in-nuqqas ta' element xjentifiku bħat testijiet tad-DNA. Dħalt ħafna fil-profond tal-ambigwità tal-istorja u ħallejt f'idejn l-individwu li qed jara l-istorja biex u fl-aħħar mill-aħħar ikun jista' jagħti il-kundanna tiegħu, il-ħsieb tiegħu, il-perċezzjoni tiegħu f'idejh.